Michael Briguglio, għandu 37 sena, soċjologu. Inħatar chairperson tal-Alternativa Demokratika f'Ottubru tal-2009. Illum ħaqgħod ġurnata miegħu. Ant Michael immorru kmini fil-għodu. X'għamlu Michael illum? Issa mmorru jogging għax jien kull meta nibda l-ġurnata nibda bil-jogging ħalli nżomm naqra ruħi fit nipprova. U meta tmur jogging anke apparti għall-ġismek huwa tajjeb anke għall-moħħ għax tibda b'moħħ frisk fil-ġurnata. Tlaqna? Tlaqna. Michael jibda l-ġurnata b'ġilja mal-franta ta' sliema. Sa naqra healthy breakfast, un bat nipreparaw u morru. Lura d-dar, Michael jieħu l-breakfast. Id-dar, Michael għandu kollezzjoni kbira ta' CDs. U għedin bej wieħed u ieħor skont l-alfabet, jiġifieri hemm iktar hemm fuq ukoll. Din kollezzjoni oħra ta' Michael. Kollezzjoni ta' ritratti ta' kull darba li ġi f'xarabank. Michael ibidder. Il-est il-basket u jitlaq għal-press conference tal-Alternativa. Michael taslima għal-Buis. Illi ħajti kolla, nix taslima pratikament, ma nitlaqx minnaw. Infatti Michael kunsillir fil-kunsill lokali ta' taslima wkoll. Michael jasal l-imsida, puntwali bħas-soltu. U jintaqa' mal-kumplament tal-kumitat tal-Alternativa. Tibda l-press conference. U Michael jindirizza lill-ġurnalisti. Min imsida, għall-Università. Michael lecture ta' soċjoloġija. Illum għandix lectures, vera nħu għosna til lectures, illum però li għandi corrections u ricerka. Kien hemm l-eżamijiet ftit tal-ġimgħat ilu u bħalissa nkunu qed nikkoreġu ħafna eżamijiet. Waqt li qegħdin l-Università, niltaqgħu ma' oħt Michael, Mari Briguglio. Tisma' l-papa jagħmel meeting, tisma' l-papa jew tara x'qed jikteb il-papa, tara l-mama, l-mama kienet feminista wkoll fi żmienha. So il-politika isa daħlet ġofina minn qed żgħira. Michael jitlaq mill-università u jmur għat-tifel tiegħu l-iskola. Għal not kassola jiddeskrivi lil Michael bħala missier. Meta jkun mat-tifel ma' David, f'daqqa waħda nara li il-Michael li huwa deċiż determinat. Tal-punt, eċetera, ma tifel ta' għawahda jisir kollu papali, jħobbi tifel. U issa flimkien għadda. Wara ftit ħin ma tifel, Michael imur għallaqa tal-kunsill lokali ta' taslim. Fil-karozza Michael dejjem jisma' l-mużika. Għax tajjeb ngħidu li Michael drummer ukoll. Għandu passjoni kbira għal dak li jemmen fih. Però kollu għabnidem li għandu sens qawwi ta' proporzjon, miegħu nuża l-istawk li qed jużaw huma dejjem ta' fejniet. Tispiċċa l-laqgħa tal-kunsill. Kif morna? Laqgħa twila ħafna, kważi dejjem binna fuq l-affarijiet tagħna minkejja li konna tliet partiti differenti. U jiena li kunsillir ħafna li pressa poko madwar 10 snin kunsillir ħlief għall-żmien żgħir. U naħseb dak kienet mill-aħjar kunsill li laqgħet kellha taslima. X'ħal nagħmlu issa? Issa ħammorru niġbru t-tifel mingħand ommi u missieri u mbagħad immorru nordu. Hello Chase! Ma Michael immorru lura d-dar. Issa ġejna ninġabru jien u David, bażikament jien nieħu kamomilla għax vera norqod tajjeb biha u David jieħu naqra ħalib, jieħdu blasel u bil-ġulep u fil-fatt ma tantx jimrat. Illum kienet waħda miftiġra wkoll li ma ltqajtx mal-partner tiegħi, Rosalie, li minn hawnhekk ngħidilha hello, però llum vera kienet ġurnata twila u jibsa. Ciao, good night.